Fost il-vuċijiet żgħażagħ li qed iħallu t-timbru tagħhom bil-sinna, nistgħu nsemmu lil Cher Camilleri li fost l-oħrajn tatna l-kanzunetta Nibni u Nħott. Cher qasmet xi ħsibiet magħna dwar il-kitba tal-lirika. Bħala proċess ta' kitba normalment nara sew x'in qed inħoss u x'nixtieq nesprimi u x'nixtieq noħroġ mid-diska, nieħu ftit noti, ġieli nara anke djarji antiki u nara x'in kun ktibt, però avolja nħobb ħafna lingwa Maltija u nħoggos nitgħallem affarijiet ġodda, nħoggos li tkun kliem li nista' nitkellem, li normalment nista' nuża waqt li qed inkellem xi ħadd pereżempju. Nibni u Nħott diska li ktibt fi żmien ansjuż fajti fej isni għajjiet inżomm lil innifsi lura u ddeċidejt inħu naqra iktar passi l-qoddim biex nagħmel iktar kuraġġ u nkun iktar fil-mument preżenti u ngawdi iktar l-affarijiet li kienu għaddejjin madwari. Li motivani biex nikteb id-diska kienet il-mużika nifissa li kienet xi ħaġa li vera xtaqt nagħmel li hija l-ħolma tiegħi u bdejt nara li qed inżomm wisq lil innifsi lura, nibża nibgħat id-diski tiegħi lil xi ħadd u ħassejt li minn hemm isu beda kollox li ddejjaqt ma mmurx wara l-ħolm tiegħi ħabba biża ta' x'jista' jiġri. Nħoss li diska ntlaqet pjuttost tajjeb, kien hemm nies qabli li wittew it-triq diġà l-mużika Maltija bħal Brikkuni u Brodu. U nħoss li ntlaqet pjuttost tajjeb anke minn nies barranin li avolja ma jifhmux il-lingwa u ġbithom ħafna l-lingwa Maltija kantata, nħoss li pjuttost lingwa poetika u tinstema tajba kantata. Nemmen li hawn ħafna aktar lok għall-mużika Maltija u Malta bil-fatt qed nieħu gost li bħalissa wisa mewġa ta' mużika Maltija ġejja anke minn artisti li qabel kienu jikbu bl-Ingliż biss. Ġifieri naħseb li dik hija xi ħaġa vera pożittiva u nemmen li hawn ħafna aktar fejn inkomplu nikbru fiha l-ħaġa. Sali jmiss qed naħdem ma' Jimmy u John Bartolo tal-Ultra Low Label u ħanoħorġu album sħiħ ġifieri kollha b'mużika Maltija. Bażikament l-album ħajkun jikkonsisti mużika simili ta' diska li diġà ħriġt, però iktar temi ta' mħabba, ansjetà wkoll u l-ħajja in ġenerali, inspirat mill-ħajja in ġenerali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.